Malta rad bosta ġrajiet misnin bikrija ta' tletinijiet. Gwerra kifra u faqar blaqis. Iżda l-qlubija issarfet funur kbir. Bħidma sfiqa waslet l-indipendenza u wara anke jum il-Helsin. Iktar tard tħallna fl-Unjoni Ewropea u illum l-Euro il-munita tal-Gżejjer Maltin. U matul dawn il-ġrajiet ta' pajjiż, il-kunserva favorita tagħna l-Maltin tibqa' dik tat-tliet għoljiet. Three Hills Brand fil-qalb tal-Maltin.